Adrian Delija fetaħ attakk ġdid fil-beraħ fuq id-deputat tiegħu stess David Take. Delija għamel dan waqt intervista fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista meta kien mistoqsi dwar jekk qatt ġiex offrut flus sabiex David Casa ma jitlax fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Fil-waqt li ċaħad din l-allegazzjoni, Adrian Delija tefa' dubju fuq l-aġir ta' David Take meta sanilu fuq l-istazzjon nazzjonali kien hu li għamel din l-allegazzjoni. Fil-fatt Delija staqsa kif David Take li mhux sigriet li jissimpatizza mal-fazzjoni Busuttil qatt ma mar għand il-pulizija. Jekk David Take senilu mhux illum diġà kellu informazzjoni. Għalfejn m'għaddiex lill-pulizija senilu. David Take kien l-ewwel persuna li ressaq din l-allegazzjoni fuq il-programm Xarabank. Take kien allega li Jorgen Fenek offra lill partit ta' Delija 50,000 euro biex David Casa ma jitlax fil-Parlament Ewropew. Kemm kien l-ammont illi offra Jorgen Fenek biex David Casa lil partit ma jiġix elett? Inti forsi informat jew ma nafx hekk intix informat illi offra 50,000 euro Jorgen Fenek biex Casa ma jiġix elett? Dwar din l-allegazzjoni ftit tal-imilu, David Take talab lill-pulizija biex tinvestiga. Dan wara li Melvin Tewma taħ ġurament għal Jorgen Fenek irrepeta din l-istess allegazzjoni. Take talab ukoll investigazzjoni interna fil-Partit Nazzjonalista. Mistoqsi jekk hux se juża l-istess riga għalih innifsu jirriżenja, Adrian Delija xejjen dawn l-allegazzjonijiet u saħansitra iddefinixxihom bħala gossip. Fuq gossip inġifieri. Intant fl-istess intervista l-Kap Nazzjonalista attakka lill-Prim Ministru Robert Abela għax skontu mhux jieħu l-ebda deċiżjoni. Robert Abela ma tieħu l-ebda deċiżjoni. Ebdaw. Dan minkejja li anke l-ġurnalist ta' midja indipendenti staqsih dwar kif il-Prim Ministru qed jieħu deċiżjonijiet diffiċli kemm huma diffiċli. Bid-deċiżjonijiet li ħal Prim Ministru fl-aħħar jiem intqal li ġew stabbiliti l-ogħla standards politiċi ta' mġieba u etika fih dan il-Partit Laburista u l-Gvern. Dan flimkien mad-deċiżjoni fl-ewwel jiem tiegħu biex beda bi proċess ġdid u trasparenti għall-għażla ta' kummissarju tal-Pulizija ġdid u embarka fuq ħidma ta' riformi fil-ġudikatura fit-tisħiħ tas-saltna ta' dritt u l-governanza. Dawn ir-riformi sabu l-appoġġ tal-Kummissjoni Venezja li laqgħet prattikament ir-rakkomandazzjonijiet kollha tal-Gvern u l-pass li jmiss huwa li dawk ir-riformi issa jiġu abbozzati f'liġijiet li jgħaddu mill-Parlament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.